Raġel ta' 27 sena minn ħazza bar ressa il-orti akkużat battentat ta' qtil ta' tarbija ta' 10 xur. is sieħba tijaw li om mit tarbija kienet akkużata b'muħrija fuq ulida. Kem fil-kas ta' raġel li mux mis it tarbija u anke fil-kas tal-om, il-orti ordna divjet fuq l-isem u l-identita. Dan biex ikunu mħarsa il-minuri fil-kas. It-tarbija daħlet l nar il-ġima fil-odu, U l-ġrieħi li kella għan l suspetti fost it-tim mediku li jinvista. Kien lek li b'muot immedjat intalab l-intervent tal-pulizija li bdiet tinvestiga l-kas. Mill-investigazzjonijiet li saru r li l raġel waddab mill-oli u sabbat b li t-tarbija fi s-sodda, dan konsekwenza li kaġuna feriti ta' natura gravi u permanenti fuq l-istess t-tarbija. Waqt t-ismiħ fil orti l-ispettur Chris Policino spiega kif it-tarbija reġet kienet operata fl-isptar Mater Dei il-ħat wara nofsinar. Min testijiet li saru fuq it-tarbija riżulta li din kella ksur f'sija li kien ilu hemm u ksur frasa li kien għadu kemm Il-kopja tgħix il-ħamrun fejn allegatament seħ il kas. fil orti tqalli meta l-Pulizija żaru l-post fejn fil flimkien mat-tfal u s tagħha sabu ħafna Għall-investigaturi dak li sabu ma kienx post adattat biex fieħ jiexu tfal. Om it-tarbija jgħu kol om ta' zewċ titfal uħra. Il-raġel ma jnatax il-ħelsin mill arrest fil-wakt li s-sihba tijaw il-ħelsin mill arrest fu garanzija personali ta' 10,000 euro. Dan bil-kondizjoni li ma ta' kuntat mawlida u ma l-eks raġel taħħa. L-eks raġel taħħa u għamissir ta' t-nien mit Li mumiex it-tarbija voluta fil kas